Dan Oaseptic. Aleikum, Ryan Borch. Il-waqt tal-tajjeb, grazzi tal-Septek illum ninsabu ftit jiem qabel il-miliet u fuq kollox għandna programm dedikat għall-miliet, però wis aktar ukoll tafu xi ġilada tal-miliet, l-għada tal-miliet għandna l-istrina u llum għandna programm fejn ħanidedikaw kemm rigward il-miliet, kif ukoll anke ħanitkellmu fuq l-istrina. Għandna diversi stejjer ukoll, apparti minn dan kollu għandna wkoll storja partikolari li ħaniltaqgħu ma' persuna partikolari wkoll li ħanaraw x'għamlet magħha l-istrina u għandha sorpriża li ma tafx, però apparti minn hekk ukoll dħalna fid-dar tal-President stess, il-President ta' Malta, l-eċċenza tagħha Mary Louise Colero Preca, dħalna fid-dar u ħanaraw anki mis-siġġa tal-miliet il-presepju tagħhom, apparti minn hekk ukoll għandna dar oħra ta' familja illi daw tant iħobbu l-miliet li jarmaw kull imkien b'dekorazzjonijiet tal-miliet u hemm bambini sek tħalġu ħanut, literalment, ġifiri, ħataraw ħafna affarijiet u koll dan sibtek għanna ħafna u ħafna kurzitajiet. Pero ħanibda mill-ewwel, nilqa l-ewwel żewġ teħdib li għandi li ġew iżuruni llum f'dan sibtek speċjali ta' qabel il-miliet u dawn huma ħatlief Mark Lawrence ta' Xara Bank u Rasim Sammut. Kif aħna boys? Kollha sew, grazzi. Tantieħor, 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 ħaj Rasim. Grazzi ħafna li ġejtu. Foġġu bil-qiegħda is-sufan tiegħi u kollu tagħkom. Għandi l-min spice ukoll tal-lum. Nistgħu nieħdu. Ta' minn ngħidu li tagħna l-min spice ukoll għal kulħadd, grazzi ħafna lil James Caterers minn hawnhekk li għandna l-min spice ukoll anki jaraw nara għal ħbib tagħna. Jekk tit tista' tieħu mesa għamur reklami. Ma nistax nieħu issa. Sizzom ma fidejk. Trid. Tajbin. Trid. Iħu ma t-reklam. Istri, nextara xiamillek, eh? Awċi, uġi, bi, rani xejn, Ismani, ismani, leċa uħafna uċin jarawna. Issa ribatti lu fuq għadjax, għallek awċi. Ma, ma, bżar. Immalti, mux xorta. Isna millek, isna millek. Mil-mata, vekku, vekku. Vera. U mela. Ettare kħu għet niskopru xorti. Ismani, isna millek bela tew kol, ta? Thank you, jgħan dibżon. Waqt il-reklam minna millek bela tew kol. Pero maqom ħan itkelmu fuq ħafna affarijiet. Fostom u kol ankama Rasil, għalli xrasil huwa wieħed ukoll mill-producers ta' Xara Bank. Ġin taħdem ma' Marku, ħanarok taħdem ma' Marku. Però qed tħuħsib ukoll wieħed mill-producers qed tħuħsib ukoll l-istrina plus il-PR. Ġifieri bħalissa nhar l-erba' li ġej, minn jaf kif intom għaddejjin. Għażdom fil-fatt. Għażdom fil-fatt. Ma xin kun passas, imma iġri l-istudio fi pitċa ħalli mmurru nkomplu. Ma xin kun passas, ma kun passas. Mata, fuxi. Ma kun bil-mata. Imma għanna niprovo kem jista jkun, ek, inta fulek naqra mill-affarijiet li għandek xtaqra. Fatti, grazzi għax, għal ħarġ ma tkunux intom, istednuna biex nwaslu l-messagġi li ċajta miegħek li rridu nkomplu. Ma dan huwa parti mix-xogħol. Jiena taf xnajt li l-istrina m'hemmx għalfejn. Il-promozzjoni dejjem importanti u hija kollox kif nafu anke aħna mal-programmi televiżivi, il-promozzjoni dejjem tgħin. Però l-istrina m'hemmx għalfejn ikun hemm ħafna promozzjonijiet għaliex in-nies ħajkunu qegħdin hemmhekk bħal ma jagħmlu kull sena u nfakrukom nhar l-erba' li ġej l-għadda tal-miliet fejn qed nitolbu mill-ġdid l-għajnuna tagħkom. Però waħda mill-affarijiet ukoll interessanti ta' Mark ta' Rasil fil-fatt, issa ndur fuq Mark. Għax għandna ħafna filmati, u koll fuq Mark, għandna ħafna sorprizi. Għandna filmati. Mela, illi xi ħaġa interessanti, illi Mark qed juħseb ukoll kif għadna produzzjoni, però ġithom l-idea l-eċċellenza tagħha l-President flimkien ukoll anke ma' Peppi li daw itqajmuhom kmieni ħafna u l-ewwel meetings illi qed ikollhom huwa mas-sitta ta' filgħodu sewwa smajt. Sitta nofs ta' filgħodu. X'tagħmlu? Immorru l-palazz immaġġat għal-minu ti franka traffik biex ngħidu. Le, tajjeb għandak il-ħin vera. L-idea immaġġat jieħel il-palazz jekk taf inti tidħol. Għandek is-soldati jiftaħ li għirgi ċidħol, tibda tibżej ċek diħel ġdok il-palazz daqs dinja diħel bil-karotza, b'dik issa trekka għaddu tlamċappa. Nitlu għal-meeting u bad nħorġu tlu fil-tlamċappa. Bad nħorġu fil-dawlu, I mean, n-dibu l-ġurnata bil-tajja. Trafik tiklu l-ura l-għallu fil-tajja. Muxek, jekku ħara ma taħsib li tkun Franka. Imma l-president fil-fat dal-waqt u koll il-lum dal-program speċi ħan taqaw u koll mal-president. Ħabrika ħafna. Fatt inizjattiva ta' qabel. Għax jikol għad-dijarju mimli, għallura biex żgur tkun tista' tkun parti minn daw il-laqat, ħin, għamluk fil-ħodu. Il-President hija persuna qed ħafna kmieni u tkun eżatt kif qed jitrasġi tkun fihom il-laqgħat, jien tista' tibaħ lil xi ħadd għalihom il-laqgħat. Tkun trid tkun fuq jien trid tkun parti parti minn il-President l-istrini hija parti minna jiġi dak it-tip. Fil-fatt jiena nassoċja ħafna dal-aħħar snin saret parti mill-Presidenza ġifieri kemm importanti wkoll anke għalija li dinha tkun ukoll l-aħħar istrina tagħha. Ekku fil-fatt ħaġa
t-soprendik hija li jiena għadam il-partijt mil-ruoli tijaj għal immur n-intervista il-personi li benefikaw mill-istrina, il-pazjenti Londra, etc. Għax hemm ħafna pazjenti kemm Malta, Londra, l-Italja, l-Germania, l-istrina dejn ħafna aktar nis daw l-ħar snin tajjeb. U kollha jgħidu lek li l-President iċċempilhom. Ġifieri dawk ikunu litterament qegħdin id-dar, għadu jiġu telefonata. Hello, hey, min inti? Hello, tilom Marie-Louise, jgħidu, Marie-Louise. Jina, li tili meta prezentajt l-istrina. La, da ċempel li biex għad li graħ. Ċempel minn mobile taħħa. Ċempel il-prezentatori kolla. Ċempel il-pazjenti minn mobile taħħa. Vera. Għandkom zon xaħġa, nistanejkom xaħġa oħra. Kelmuni, da fin-natura, fin-natura umana, ġdakku s-sabiħ, fin-natura umana. Ħakumakom dal-waqt, għattant, ħanfakarkom mala il-kompetizjoniet li għanna fil-paġna sibtek fuq Facebook, fostom għand il-kompetizjoni ta' zarbun, għazlu zarbun li tixtiquni nilbes il-ġimma d-dihla, kull ma t-tamel għazel zarbun tijak u xaħat minkom ukoll jisserba 25 euro voucher għazel zarbun li tixtiquni nilbes u bas kont zarbun li tazlu jiena mbagħad hemmhekk jagħmlu t-tibdila għall-ġimgħa d-dieħla. Infakkarkom li rebbieħa tal-bata jitħabru issa nhar it-tnejn li ġej. Ħankompli ma dat tnejn il-kbira għadu ġej dal-waqt tibqgħu hemm. Oxford House magħrufin għall-prodotti ta' kwalità u għall-after sale service mill-aqwa illi dejjem joffru klijenti tagħhom fejn jitlu appliances ta' ditta Bosch, kċejjen, kmamar ta' sodda u dak kollu li għandek bżonn għal darek. Issa għal dan il-miliet għandhom ukoll ir-rigal ideali, l-Agostina Cookware. L-Agostina hija marka Taljana fina li għamlet isem madwar id-dinja għall-aqwa borom. It-tisjir fil-borom tal-Agostina jisir bl-aqwa mod biex likel iżomm it-toma awtentika tiegħu. Huma dishwasher u anki oven safe u hemm varjetà kbira minn fejn tagħżel. Oxford House għamel prezzijiet speċjali għalik li se ċemper jew tmur Oxford House u tistaqsi għall-Agostina f'dawn il-jiem ta' festi. Ir-rigal tiegħek għalik jew għall-maħbubin tiegħek għandu jkun borom l-Agostina mingħand Oxford House. Okay. Let me tell you the story. Infakkarkom fil-kompetizzjoni ta' Facebook, fostu għem kompetizzjoni ta' Paul Target, itlu issa għamlu like u dak il-unit bespoke furniture jista' jkun tagħkom dak huwa diżinjatu manufatturat minn Paul Target jista' jkun tiegħek sempliċement like. Infakkarkom il-rebbieħa nħabruhom fl-ewwel sibt ta' Jannar fejn hemmhekk ukoll nħabbru rebbieħa kollha ta' dan ix-xahar ta' Diċembru u hemm kompetizzjoni oħra wkoll grazzi għal Amrita fejn tista' tabaħkom ukoll il-suletti ma' Morina sajkom kull ma tittamel dejjem like taħt il-logo. Kommentaw dejjem like taħt kull logo importanti u kommentaw taħtom ħalli kullu nafu fejn tixtuq titlu fil-kompetizzjoni. Naqsu għaliex hawn xi ħadd kompla jgħid. Isma' li jgħid. Jum ejn oħra l-miliet. Tinsaqsik l-ewwel nett. Ovvjament nafu li tkun ma' Peppi u hekk, imma qed toħodlu naqra postu issa. Kif qed tħossok? Qed tħossok vantaġġat jew? X'inhu l-vantaġġ eżatt? Li qed tidher iktar minn Peppi f'xara bank. Le, ma nafx, kif qed inħossni li le ma jmossniex li qed noħodlu postu, insomma jgħidu il in-nies, imma ma kienx kif se nirrispondi meta jistaqsu ili għattax. Daħħaltek naqra f'labirint. Onestament, ma nafx jekk uxa. Kien hemm żmien fejn jien kelli r-rokna tiegħi ġo xara bank u kont nagħmilha u kont responsabbli minnha. U allura kont naf li dik għandi fil-ġimgħa, kont nagħmel lila, jekk ma nagħmilix problema x m'għamiltix, imma jekk għamilta nista' mmur id-dar bil-kwiet. Illum kif qed tiġi qed ikolli l-irkejjen ta' kulħadd b'xi mod qed ikolli nidħol fihom minħabba li qed ingħu ftit aktar onier minn qabel. U dik fi ħafna responsabilità, u għax inti tifimni, inti qiegħed hawn hekk. Aħna għandna xi ħaġa ħobb ngħidha dik f'xara bank. Aħna għandna tim li huwa vera close. U naħdmu nagħmlu kollox flimkien, ġimgħa sija, kollox flimkien. Tasal il-ġimgħa filgħaxija u din huwa feeling stramb ħafna. U kulħadd jitfek qudiem il-kamera, it-tim kollu għelli tkun ilek ġimgħa sija ma jitfek qudiem il-kamera jgħidlek ok, bye, good luck. U jitla, u jisparixxi wara l-kamera. U dak il-ħin inti tispiċċa waħdek. U dik dak huwa feeling stramb u ta' responsabilità kbira x'dak il-ħin inti tgħid jien issa qed waħdi
the show must go on. U dak kollu għamilna. Le, ma jistax ikunu miegħek, imma dak kollu għamilna rrid noqgħod attent li ma nħassarx dak kollu li għamilna. Hija responsabilità kbira wkoll. U dik hija toqgħod ġdid li qatt maħsib li jkollu l-preżentatur. U dik l-nies, l-nies jiena nuħu gost li llum il-ġata saru jifhmu għaliex qabel kien jaħsbu għax fuq it-television u hija ġib il-ħwejjeġ ta' minn xarek. Ħafna affarijiet li huma materjali, però tant tant eħe diva diva look. Privati naqas nagħmlu xi ħaġa. Li lina lina fil-verità tant ikollok stress duħu gost tagħmlu ta' għax jiena ovvjament dak huwa xogħol nuħu gost tagħmlu kif ovvjament jidher li qed jagħmlu Mark. Imma tant ikollok affarijiet qabel li jiġru tikkomunika anke lin-nies. Jien naħseb fuq dilek kif saħħet il-Mark. Aktar mill-li jieħu post, Peppi jiktar jt jikkumplementa. Għazem Mark ta' dimensjoni xara bank. Blaffariet li Peppi jtsad bizik birlu rasu. Li Peppi ma kienx jgħamilu. Għaxħanna vera nġildu jinnu Peppi ta' għalek għal jikkumplementa. Sorry, sorry. U jġilet, u jġilet għal jgħamilu, kien nġilma Peppi. Għazem għalek jgħonna produzzjoni ta' jgħax, nġildu blik raħbin. Normali, ekkox, ta' jgħu konfronta jgħat saħem il-laħar. Għazem li Mark jgħamilu ġertu affarijiet. Li Peppi Peppi jeċċella f'ċertu affarijiet, u Mark jeċċella f'affarijiet li Peppi ma jeċċellax fihom allura jiżu ħas wieġu dak il-lat nara jiena li. Nimlew it-toqob ta' xulxin. Temna, temna. Lura l-istrina, lura l-istrina. The one of Sinar Mark. Lura l-istrina. Lele, jiena. Dal-program sess diġa jistek kull f'temna għazin darbora f'dan sess. Għan nitkellmu fuq għadik il-famuża bewsa dal-wat. Lura, lura għall-istrina, jiena l-istrina naf li anka ma ta' bdiet. Ħafna, ħafna żmien ilu, illi kien propju Peppi dak iż-żmien kienu jsiru il-famużi personators ta' ħafna imitaturi ta' ħafna personaġġi Maltin u anke barranin. Nistenna ħa naraw minnhom. Intendjux. Inna dejjem bil-kostumi żmien u nċemplu nisu naraw kif ħa niffittjaw il-personalità mal-karattru. U ovvjament. Sabiħa ħaġa li n-nis jassoċċewa ħafna kull qegħdin jistennewha għalkemm il-verità ngħidlek il-ħin forsi jaqaf x'inqra t-telefon minħabba li kienu qed jaraw. L-importanti li eżatt kif tiqaf ix-show mbagħad nisplodu ħnerġgħu jiġifieri. Ena u naqra kif anke bdiet l-istrina wan kien naraw uħut minn daw limitaturi wkoll ta' żmien ilu naraw. Min jagħmilha ta' Kjara? Saħan sitra dan it-tifel qed ikanta l-kanzunetta ta' Mike Spiteri, Keep Me In Mind. Il-figura hija ta' miljun ma stajċ nemmen. Dak il-ħin ma stajċ nemmen. Miljun lira, mhux miljun euro, miljun lira. Malli għaddew l-ewwel kwarta deret li malli bdiet daħal ammont sostanzjali ta' flus mit-telefonati u mill-SMS. Min kellu jgħid li l-istrina li bdiet mill-flet ta' Peppi Azzopardi sal-lum ġabret iktar minn 24 miljun euro. Ekku, kenna u koll, appart l-imitaturina dejjem niftakar Frej Kallejja meta jimita l-Peppi li mhux faċli u diffiċli biex temetaħ il-Peppi kif tara. Jien ma nafx nagħmilha. Tgħidu li ġieli nagħmilha jien fuq il-programm ukoll noqgħod nħokk. Tiddakkar minnu, era silta minnha titgħidlek Kallejja. Nista' nifhmu għalfejn jagħmilha. Mela hawnhekk rġajna nilqgħukom lura. Qed taraw hemmhekk ma' ġenbi għandi fil-fatt lir-Rej Kallejja ta' fuq hawnhekk ma' ġenbi Rej Kallejja ora issa nkellmuk Rej. Fel, nżommu iżjed naqra naqra it-telefonati. Iva, fil-fatt ħa naġġornaw is-somma minn hawn ftit ieħor, ara ġejja. Dak inkopi spiċċajna bidha. Sinjuri, is-somma li lħaqna s'issa fil-programm l-istrina se tibda tilha issa quddiemkom u se ngħidilkom jiena ħa taraw għandi. Ħa taraw minn hawn ftit momenti ora fil-fatt paċenzja daqsxejn mir-reġina. Insomma ħajtu mu wisq ta' ħa ngħidilkom jiena naħseb mela is-somma. Morna l-ura minn tax il-sena ilu, Ħammur naħal oħra sa tal-istudio tagħna fejn hemm Josmar flimkien ma' Mark Lawrence u ras illi ħajrabu l-ewwel logħba. Naraw.
L-esti għalloba tal-convenience daw preparati u? Lea. Le, għarret, u jgħata pajsi preparati, mela. Dan it-tilfu dejjem. Da vera, le, le, ma forse ħalli tirba, di vera faċli tal-lum. Irru tidu tamlu it-torri tal-milita ħana ħalli nsejħu l-għawek, kanna il-biscuit drops, illi normalment nħobbin bil-lum matte, per eżempju. Għandkom il-biscuit drops fuq idejkom tridu tagħmlu l-Christmas Tower, it-torri tal-Miliz. Ovvjament ma tadux tirtodu ħafna li it-torri għa. Aħjar ikun torri żgħir ma jibqa' sħiħ milli jaqalkom. Fuq idejna mhux fuq il-plat. Fuq idejkom mela, le daw. L-aktar torri li jibqa' sħiħ u twil. U twil. Su torri ta' kanuna, Marko. Ħalli naraw kemm intom kapaċi tagħmlu t-torri tal-Miliz. Għandkom minuta u l-ħin jitlaq proprju issa tlaqna. L-iktar kalm ħalli jirbaħ suppost. Mark, qed iħaddem naqra rasu. Dox tgħidlu. Eżlu, mela, xura jdija. Ma kkopjajtu inti hekk. Mhux inġos ma meċċej. Good idea, xud bi ħodha. Xud bi kopjita good idea. Mela, mhux tagħmel. Tajjeb. Ngħidlek, eh? Viva ħlata sejjieħ. Vera, ħanqabbadkom tibnuli. Ejja tajjeb. Ta' Mark jew jaqala. Mark ser tajjeb. Anke biex iboġġi qed jitrieħed. Fadlilkom ħafna ta' 5 sekondi. 4, 3, 2, 1. Lallu. Tiċċaqalux, ma dof tiċċaqalux issa, mela. Ħana, mela, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Nirringrazzjat tal-kopjajtu. Vera kopjajtu, irbaħt inti, il-loba tal-kopjajtu. Tiek, nisbaħ, just saying, ma nafx tagħmel. Rebaħa, ras il-proset u ovvjament irbaħt prodotti minn għandi convenience, grazzi ħafna. Lura ħdejra jien, ħalli nkomplu naraw iktar. Ħatikom rigali tal-Miliz jiena, mela ħa naraw eħdeja, Marku, ras il ħa naraw min. Se jieħu l-ewwel rigal, għandi rigal minn għand Antonella, naraw min se jieħu dan ir-rigal bejn Russell u Mark. Rigal illi tistgħu tużaw issa wkoll. Għalfejn ħares lejja Mark. Ħa naraw Mark x'rigal se jieħu minn għand Antonella. Ir-rigal tiegħi għalik huwa hair treatment u blow dry biex tużaw f'okkażjoni speċjali. Irridu naraw issa Antonella tal-beauty team ħa tagħmilek dal hair treatment u l-blow dry u rridu naraw bih is-setjat. Dal-waqt għandikom aktar rigali għal xiex ġifieri li tiftaħ dal-waqt. M'hemmx għalfejn liex. Mhux illum, ta'. M'hemmx għalfejn. Mur meta trid inti bad narok fuq xaraba. U semmina. U semmina, da bis-saħħa ta' sibtek. Ħajdu jasbuk il-Mona Lisa Mark. Darba, darba mi tajt ukoll. Huwa qajt bit-takkuna, x'kienet ma stajtx. X'kienet? Kont il-koreografer jiena. Kristina, jien kont il-koreografajta. L-aħħar pass ta' Ziffa. Ta' Beyoncé kienet. Ta' Beyoncé. Il-sena l-oħra jien kont qabel, ta' qabel. Ta' qabel, ta' kombinazzjoni kont il-koreografajta jiena għal-Mark. Ġara ki. U le, fimni, minix kapaxi nisfen fuq takkuna u ma nafx għalfejn li l-psuni ta' mara dejjem fl-istrina u għadissena u. Ena u silta mill-limita turi u fostom il-waqa meta waqa Mark, naraw. Min meta bdiet l-istrina, l-ispettaklu ma naqas qatt. Mark da xarabank! Ira l-osko. Mario Cassar. Mark, żomna għala Mark! Bis-saħħa tiegħek. L-istrina, l-għada tal-Miliz. Lura magħna. Dik ix-xandra tiegħek kellha hekk. U ma kienx maħduma, dik vera. Isma' għandna l-oħra llum din. L-ewwel konna bil-gallettini. Tafu xi ħallu l-Father Christmas. Ħalib. Ħalib. Għan la bullo bata ħalib pakom it-nej. Morru bej ġozma ħanna rokom id-dom tajbi. Morru. Ejja. Għatu għodu.
Illum hekk naqra differenti, illum aħna naraw minn minnhom f'minuta ħajxrob l-iktar ħalib. U min se jgħoddhom it-taxxi? Iddaħquni ta' kif tagħmluhom dallo. Serjetà. Mela. Jekk hemm hemm ġodda. Ġawni l-ħalib kollu. Għajdilhom jażlu li ma kartuna jgħidu. Tidu żażlu li mkartuna. L-istess kartuna. Tixorbu minna. Di li tħaxxen l-aktar hu. Iva. Mela di għalik u ċelesta lik. Tajjeb, mela ħanibdew. Ħalli namlilkom l-ewwel tazza. Għandi bżonn xajdulu. Tajjeb, ħanibdew wara l-ewwel tazza lik. Taħtu lek jien bil-lest. Thank you. Napprezza. Għalik ukoll iċ-ċelest. Ħadd mażel l-iskim tale għalfej. Għax biex li għandi żonni tqawwa naqra. Issa nibdew wara l-miliet, l-iskim dan wara l-miliet. Mela, għandkom minuta titlaq propju issa tlaqna! Mela, mill-friġġ uħriġni. Bil-mod ħodu easy. Għandna minuta. Tajjeb, timla iktar, ġimla meħmela. Tajjeb. It was nice nibaqra. Mimma marki d-zom. Għandi brain freeze. Jibbara nħu għos dina me l-għaddar. Fisku l-jum. Rose, tajjeb. Mela sissa, rasil iħat fil-vantaċ assolut. Ajwa. Tajjeb. Għarrajt inn. Għasir id-nemmi, ne? Għedni ġrob għarri punti. Għarri punti, ta' jabu ta' għarri bċejn. Ditti l-etta. Ditti l-etta, u kwasi xorob kartuna. Tirranġaw. 3 sekondi, 2, 1, kada l-ħin. Ir-rebbi. Ta' din il-lobu għad klif. U koll, Rasil! Tajjeb, ħafna. Il-baħt il-lobu tal-benna. Rasil. Kaxkart kollox, u l-ura ħdejra jien, għarrejt inti tista' toħodha miegħek ħalli tkompli. Nista' noħodha mal-biskut. Iva, mela. Nispera ma jkunux perkussjonijiet, tista' dak il-ħalib kollu mbagħu minn jieħu vera l-ħalib. Jiena affakkatni ħabib tiegħek jieħdu l-ħalib tal-kartuna jibgħaddej. Praticament tajt il-ħalib dal-ħaġa li nixorbu. Et tara mela, jidher li pratika ħaħiħu minn spaj bil-ħalib. Il-stonku jisu ħareġ minn ġofri. Ħadd fossok Father Christmas, mela. Semmejna l-famuża bewsa. Meta kien ġi Mark Lawrence hawnhekk, meta konna nagħmlu l-programm sentejn ilu aħna kull ġimgħa tafu li nbidlu waqt sibtek u bidlu l-formula dejjem differenti u kellna formula li kienet ħadmet dak iż-żmien illi kienet verità jew sfida. Ħadmet għalikom. U kienet ġi sfida għal Mark, kienet ġi sfida għal Mark illi jagħti bewsa lil Peppi. U esklusivament fuq it-televiżjoni l-ewwel darba Mark kellu jagħti bewsa fuq xuftejn. Peppi għad soppardi li dil-bewsa baqat sistema mux ħazin ġrid ħafna fuq il-medja soċjali. Għall-ewel darba u għall-ħar darba, biex tkun ta' għall-ewel darba, xinti għat għall-ewel darba b'mod esklusiv għall-ħar darba. Għanna raw, ħafakrukom il-bewsa. Nej, tli, ta' tlaqna! Ok, ok. Għatlu l-ħabbok! Ma nejdlekx! Kem tlift dates minn ħabba f'dik il-bewsa jien. Kem tfajliċ ta' joħorġu mi jien bat għallu lejn marriċ nkun fl-istess post fejn kien Peppi. Jaħas. Għataw album. Kollu torti għaj. Vera. Sorry. Kam tu din kovid vera. Skużani publikament. Nista namlu għacħara, singila għadek issa. Ija, sissiva. Sissa għadek singila, forsi għal milit ma tafx kif. Fadda l-erba tim uħra, jisbitċi uħraġ maġaħat. Ċemplu bista 2-1-2-4-9-200. 2-1-2-4-9-200, Mela, għanna regali uħor, rajt minant il-beauty team, għanna raw il-minsejuħ regali għamant il-beauty team. Taf tiħdu inti terġa, ma nafx, ma għanna raw il-minsejuħ regali għamant il-beauty team. U l-istess li ħajuħ regali għamant il-beauty team, ħajuħ l-fwiħa. Għanna raw min? Ej, Rasil, all right. Mela, għanna raw Rasil, xrigal ħatti kantonella, un-bat wara, Murfej Ġozmar. Il-regal tijaj għalik u body analysis li jindikalek il-funzjoni għaddita tijak. Għandi bżonnu Vera? Kif illallu t-ċajta, għabel ġejta u kelli problema li għamil. Ettar Antonella, hisa konta fil-lum. Grazie Antonella, grazie Beauty Team. Illi ovvjament. Taħjar, mela. Dejem it-ta' rigali. Kollu jkollu bżon il-fija. It-tina rigali għaddattati u fil-fat intom it-nejk l-kom rigal għaddattati. Meħed fuq ix-xar li uħor għal-modjena l-kom. Mela, mur ma lajfej ġozmar, ħatazel fiħat jgħak. Imma jekk tkun għalik, jiena vera nimmaġinak bil-power of seduction li jek issa ma nafx jekk hux qed ngħid issew. Prova daqsxejn.
fuq. Sabiħa. Toġbok. Tajjeb, it-tara, għamna fimbiħ. Power of Seduction, għani kalmilid. Grazie, Barretone Banderas. Grazie, Josmar. Mux dbiħ bċejk, għet it-tijom, non fil-verita. Grazie. Grazie ħafna li ġozma li jitina u koll tawke regali. Għan ziktar regali. I'm seduced. Għaj kolli nil-għaw vraħad għost maħkom. Nawgur għalkom, għawguri għal-Istrina. La, da tal-miliet, ovvijemet nall-erba li ġejti nsewx l-Istrina. Għawguri għal-xarabank u għal-miliet. Grazie ħafna. U dakkol nishtiq qalbek għan kinti rasi. Nizbaħxuqat. Ma ta' jtkunu untom mie u nek u għapieċiru għost jtkunu għu nek u għandu kolla ta' regali ta' Jana Montebello ta' Precious Pearl and Beauty ħattikom u koll voucher għal-massaġ. Għajt biex mullu s-sena. Għara, dik ta' minna l-make-up ta' minn kol massaġ. Għizu ta' s-sena mullu għandu. Għandkom i Kelman James Caterers, għandkom u koll Goodie Bag Prodotti Golden Rose tal-make-up s-sajw t-zoħ għall-Istrina un kalla tuħil xaħat l-ewel regal biex it-tieħ. Għaxu se jiprofa jpatti, finta li kiena għamil sentenilu. Għaxu kol għalpatti, Mirjam minn Dillins, taħtkom u kol dan il-goodie bag, mimli hello, grazzi l-Dillins House of Candy. Forma ta' siġra roċuħlu, forma ta' siġra, grazzi ħafna Mirjam, illi taħtina u kol il-regali dejjem għalbi b'kolla taħna. Il-komplament bib taħna. Grazzi ħafna. Għarrajt, jien għankum għakum dal-waqt għanna ħafna f-farġejn fostom u kol il-president ta' Malta li għatkun għawnek u kol tuġib ħafna mistoqsijiet li għettam l-għajntom. Għawemmek.